Counselor, Comforter, Keeper, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we've hopelessly lost the way. Il-ħajja tal-Knisja tgħix bil-liturġija. U l-liturġija hija dik li tagħti l-ħajja lill-Knisja, lill-komunità li temmen. Hemm ċiklu fil-liturġija. Hemm ċiklu li l-qalba tiegħu hija proprju l-misteru ta' Ġesu. Dak li n-nisran jiċċelebra huwa dejjem il-misteru ta' Ġesu. U f'din iż-żmien liturġiku, f'din is-sena liturġika, hemm qalba, hemm ċentru, hemm misteru li huwa importanti li fuqu tinbena s-sena liturġika kollha, qabel u wara, il-misteru tal-Għid. U matul din il-ġimgħa, aħna ħanitlu f'dan il-misteru tal-Għid permezz ta' sinjali, permezz ta' liturġija, li jekk ma nifhmuhiex tibqa' realtà il-bogħod minnha. Imma aktar ma nidħlu fiha u aktar ma nifhmuha, aktar nkunu nistgħu nagħmluha għajn tal-ħajja spiritwali tagħna. Dejjem hemm fil-liturġija preparazzjoni, kompiment u kontemplazzjoni. Hemm iż-żmien tar-randan li jippreparana. Hemm il-kompiment li huwa din il-ġimgħa li ħanitkellmu fuqha, speċjalment illum li huwa ħadd il-Palm, u allura ħanitkellmu proprju fuq dan il-misteru ta' dan il-jum li jiftaħ din il-ġimgħa imqazza. Imbagħad hemm il-kontemplazzjoni wara l-Għid għandna 50 jum li jsibu l-milja tagħha fil-Pentekoste fejn il-Knisja tkompli tidħol iktar fil-profondità permezz tal-liturġija tal-misteru tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. U dan jitlob minna sinerġija. Jiġifieri jitlob rapport bejn dak li Alla jagħmel magħna u dak li aħna nikkoperaw miegħu biex isir realtà. Bejn il-ħajja spiritwali personali tagħna u l-ħajja komunitarja, il-ħajja ta' Knisja li tiċċelebra flimkien. Bħalma il-Bibja, il-kelma ta' Alla, dejjem għandha bżonn spjegazzjoni, lezzju divina, xi ħadd li jispjega, hekk ukoll il-liturġija għandha bżonn dak li jissejjaħ mistagoġija. Kelma tqila li ma tantx nużawha, imma li tfisser xi ħadd li jispjega dawn il-misteri u dawn is-sinjali u l-effett tagħhom fil-ħajja tagħna. L-insara kienu jagħmluhom wara li jirċievu l-Ispiritu Santu wara l-mamudija biex jindunaw b'dak kollu li ġralhom. Iva, f'dan iż-żmien għaddin din il-ġimgħa tal-ġimgħa mqazza qegħdin niċċelebraw il-misteru l-iktar kbir. Il-ħajja ta' Ġesu li hija mmotija, li tgħaddi mis-sagrifiċċju tas-salib u għal dan nużaw sinjali konkreti. Aħna l-bnedmin ma nibżgħu naħsbu jew nimmeditaw f'moħħna, imma aħna nużaw is-sensi tagħna l-għajnejn, l-idejn, il-kant biex nitlu f'misteru iktar kbir. Propju huwa l-Ispiritu Santu li lilna idaħħalna f'dan il-misteru. Dan mhuwiex kwistjoni ta' folklor. Il-problema kbira fejn tidħol dan lejxin ta' liturġija hija l-folklor. Nistgħu nagħmlu minn din ir-realtà profonda tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu folklor. Nistgħu nagħmlu ħafna purċissjonijiet, nistgħu nagħmlu ħafna pageants, imma li jħalluna niċċelebraw realtà tal-passat. In-nisrani ma jiċċelebrax biss realtà tal-passat, ma jagħmilx folklor, imma jagħmel memorja. Iħalli il-ħajja ta' Ġesu permezz tal-Ispiritu Santu tagħmel minnu dixxiplu. Tagħmel minni bniedem li rrid nimxi wara Ġesu. Il-ħajja nisranija qisha mużajk li għandu ħafna biċċiet u din il-ġimgħa mqazza dawn il-ġebliet, dawn il-biċċiet differenti tiġborhom flimkien f'unità sħiħa. Nibdew b'ħadd il-Palm. Illum ħanagħmlu din ir-riflessjoni u matul dawn il-ġranet ħanagħmlu riflessjoni oħra fuq kull ġurnata, speċjalment ta' Tridu Paskwali. Illum tibda l-ġimgħa mqazza b'ħatt il-Palm. Propju tibda f'purċissjoni.
Hemm ħafna purċissjonijiet li jsiru fil-Knisja, ma din hija waħda mill-iktar purċissjonijiet importanti, hija purċissjoni liturġika mhix devozzjonali. Hija purċissjoni li rida Ġesu, jekk ma tajtux intom jibdew jgħidu il-ħitan. Għalfejn purċissjoni? Għax aħna qegħdin poplu mixjin wara xi ħadd. Fil-fatt f'din il-mixja tagħna jidher qudiemna is-salib. Aħna poplu, komunità, kemm sabiħ meta nistgħu niċċelebrawha il-kol flimkien, tfal, kbar, żgħażagħ, anzjani, presbiteri, lajċi flimkien, poplu wieħed li nimxu wara Ġesu, li jgħidilna biex inħejjulu l-post. Il-mulej Ġesu li jgħid li għandu bżonna bħalma kellu bżonn il-felu. Komunità li mixja wara s-salib li jsir iċ-ċavetta li jiftħilna il-bib tas-saltna li jdaħħalna propju f'dawn il-misteri. Il-kulur, fil-liturġija l-kuluri huma importanti ħafna huwa l-aħmar. L-aħmar huwa l-kulur tal-imħabba, huwa l-kulur tad-demm, huwa l-kulur tal-martri. Huwa l-kulur li jsir sinjal li aħna diħlin u fidejna għandna il-palma u z-żebbuġa. Dawn huma l-ewwel żewġ sinjali li tuża l-liturġija, il-palma, li tfisser mal-ewwel ir-rebħa. In-nisrani mhuwiex miexi wara xi ħadd li ma nafux jekk hux ħajjerbaħ jew re, imma r-rebħa ġa saret. Aħna mixjin wara l-mulej Ġesu fir-rebħa tiegħu u biż-żebbuġa, z-żebbuġa mal-ewwel tfakkarna fl-Arka ta' Noè. Tfakkarna li ma li jispiċċa d-dilluvju, iż-żebbuġa turi li l-art qiegħda tikkalma, li huwa l-post fejn jerġa' jiġi abitat mill-bnedmin. In-nisrani, id-dixxiblu ta' Ġesu, jimxi wara Ġesu propju b'dawn iż-żewġ sinjali f'idejh. L-ewwel insara nafu li kienu jitfnuhom bil-libsa l-bajda u bil-palma f'idejhom, is-sinjal tar-rebħa. Din il-purċissjoni hija dominata mill-kelma ta' Alla li tiġi proklamata, mis-simboli u wkoll minn kelma li tiġi kantata Osanna. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna. Il-kelma Osanna tfisser salvana. Huwa poplu li jdullej il-mulej u jitolbu is-salvazzjoni. Prominenti f'dan il-jum ma' tfal. It-tfal huma importanti ħafna f'dan il-jum li bil-palma u biż-żebbuġa f'idejhom juruna li biex timxi wara Kristu għandu bżonn ikollok il-qalb ta' tifel żgħir. Jekk ma ssirux bħat tfal ma tidħlux fis-saltna ta' smewwiet. U għalhekk tibda l-barra mill-Knisja. Normalment dan il-jum il-bib tal-Knisja jkun magħluq. Forsi wieħed mill-unika ġranet li l-bib tal-Knisja jkun magħluq biex turi li aħna qegħdin f'mixja biex nidħlu fis-saltna simbolizzata mill-bib tal-Knisja, l-bib prinċipali. L-saċerdot jekk irid mhijiex obbligatorja jista' jiftħu bis-salib kif tinfetaħ Knisja l-ewwel darba tiġi mbierka. Bis-salib, is-salib isir ċavetta li jiftħilna l-bib li jdaħħalna fl-assembleja, fil-post fejn ħan iċċelebraw. Poplu sħiħ li għal darba jagħmel manifestazzjoni pubblika meta jista' li jimxi wara Ġesu, ir-re li dieħel qudiemna f'Ġerusalemm rikeb fuq felu, ir-re li jidħol fl-umiltà, ir-re li jgħidilna biex aħna wkoll inħejju għax ħa tasal is-sija tiegħu. Wara nidħlu fil-Knisja dominata minn dan l-aħmar, mill-palm, mill-kant tal-assembleja, mal-ewwel ngħaddu għall-liturġija tal-kelma. Il-kelma ta' Alla hija importanti ħafna fil-liturġija, għax il-kelma ta' Alla lilna jiġborna flimkien biex ikellem il-qalbna. U allura f'din il-kelma għandna il-qaddej ta' Jahwe, il-profeta Iżajija li jkellimna fuq il-qaddej li għax qed nitkellmu fuq dixxipulat, il-qaddej il-mulej fetaħ li widinti u jien ma webbist qalbi. In-nisrani huwa dak li jħalli lil mulej il-ġimgħa mqazza tibda bistedina biex niftħu l-widnejn. Jekk il-fidi tiġi mis-smigħ, jekk l-ewwel kmandament li għandna huwa xema Iżrael, isma Iżrael, l-iktar ħaġa importanti li tiftaħ li l-bib biex nidħol fil-misteru ta' Ġesu hija l-kelma tiegħu. Propju wara li tinqara l-ewwel qari, aħna naqraw f'ħatt il-palm għall-unika darba fis-sena il-passjoni ta' Ġesu. Din is-sena l-passjoni ħadd inqara minn San Matteo, hija kull sena li naqraw wieħed mir-rakkonti tal-passjoni li għandu importanza kbira għax il-Vanġeli ġew miktuba kollha fid-dawl tal-passjoni. U allura għandna mistoqsijiet partikolari f'dan il-passjoni li ħan nisimgħu minn San Matteo. L-ewwel waħda
xi tridu tatuni u jien nagħtikom il-Ġesu f'idejkom? Dan id-dixxiplu l-ewwel wieħed li jittradixxi lil Ġesu. Forsi l ngħidu bil-maqlub il-mistoqsija, xittuni biex intikom esperjenza tal-mulej Ġesu? U Ġuda jagħmilha bil-maqlub, xi tridu tatuni kapaċi jbiddel lil Ġesu mal-flus. Kif għamilna aħna. Imma ta' nattini mistoqsija, jaqgħu jien Rabbi, Ġuda li jsaqsi jekk xu dak li ħajtradih fl-aħħar ċena. It-tielet realtà il-Knisja tippreżentanna lil Pietru, id-dixxiplu ieħor li fl-iktar mument importanti jiċħad lil Ġesu ma nafx inti tgħid. Id-dixxiplu li differenti minn Ġuda joħroġ barra u jibki bikki taqsim il-qalb. Id-dixxiplu li fid-djufija tiegħu fil-mument ta' tradiment quddiem il-passjoni iħalli li qalbu tinfetaħ, titċarrat, tibki biex bekk ikun jista' huwa wkoll jimxi wara Ġesu. U l-aħħar kelma jgħidha Pilatu. Li wkoll jagħmel mistoqsija mill-iktar importanti li aħna rridu wieġbu jekk aħna dixxipli li mixjin wara Ġesu f'din is-sena partikulari, lil min tridu tażlu lil Ġesu jew il-Barabba. Il-kelma Barabba bl-Ebrajk tfisser bar iben abba il-missier. Il-min ħa tażlu lil dan iben il-missier jew il-Ġesu ta' Nażaret li huwa l-iben vera tal-missier. Qudiemna nil-qari tal-liturġija f'ħatt il-palm aħna niġu quddiem għażla. Id-dixxipulat li tkun nisrani ta' vera ma jfissirx li inti tkun nisrani biss ta' devozzjoni jew nisrani li sirt nisrani għax bil-fors. Jekk hemm xi ħaġa fil-Kristjaneżmu, Ġesu dejjem jagħmel sejħat fil-libertà u fl-imħabba. U qudiemna jitpoġġu dawn il-mistoqsijiet fundamentali f'din is-sena partikulari, il-mixja tiegħi wara Ġesu, x'għażliet ħa tagħmel? X'prezz ħanħallas biex nakkwista lil Ġesu fil-ħajja tiegħi? Jew ħan jittradixxi dak kollu li għandi billi nbiegħu ma' xi ħaġa oħra. L-aħħar ħaġa li għandna f'din dan il-ħadd tant sabiħ hija komunità miġbura li tiċċelebra l-Ewkaristija. In-nisrani kull darba li jiltaqa' jiċċelebra dan il-misteru profond għax kull darba niltaqgħu aħna ma jiċċelebrawx biss parti mill-misteru ta' Ġesu. Ma fil-liturġija, anke jekk niffukaw fuq parti, imma dejjem niċċelebraw il-misteru sħiħ. Il-misteru tal-mewt u l-qawmin tiegħu. U f'din l-Ewkaristija punt mill-iktar importanti hija l-Osanna. F'kull qudiesa, meta aħna inkantaw wara l-prefazzju Osanna, Osanna, imbirek minn ġej fisem il-mulej, in-nisrani f'dak il-mument li jsir f'kull qudiesa dejjem jiftakar fid-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalem. Kif fil-bidu tal-qudiesa kull darba li jgħid il-glorja u jfaħħal lill-Alla permezz tal-kliem tal-Anġlu. In-nisrani fil-liturġija jiftakar dejjem fl-inkarnazzjoni fil-mument li Alla sar bniedem u ħaġi sembħalna dak li ġara f'Betlem. Waqt l-Osanna, in-nisrani dejjem jiftakar fil-mument li Ġesu daħal Ġerusalem u li aħna ħanidħlu mhux lejn Ġerusalem tal-art, imma aħna msejħin li nidħlu lejn Ġerusalem tas-sema. Ma nitlux bil-ħila tagħna imma bil-ħila tiegħu. U ma nitlux bidejna f'idejna ma nitlu bil-paċi, is-sinjal kbir ta' Kristu xoxt, il-paċi magħkom. U nitlu bil-palma, is-sinjal tar-rebħa li Ġesu jagħmel fuq il-mewt u fuq id-dnub. Il-mulej Ġesu jagħmel għażla biex jimxi meta jaraf li saret is-sija tiegħu. Il-mulej Ġesu jagħmel għażla biex jagħti ħajtu. Ħajti ma joħodi li ħadd, ħajti nagħtiha jien. U fil-mument li kien jaf li waslet is-sija tiegħu, brida soda jidħol Ġerusalem. Ma jidħolx imbeżza, ma jidħolx imwarrab, imma jidħol kif qatt ma daħal Ġesu, kif qatt ma ħalla lil ħadd jipproklamah. Fil-mument tas-sija tiegħu, il-mulej Ġesu jaċċetta l-identità vera tiegħu li huwa il-Messija li ben ta' Alla l-ħaj, il-Messija li jagħti ħajtu. Ejjew aħna wkoll nirriflettu fuq dawn il-misteri u dis-sena b'mod partikolari li mhux ħankun nistgħu ngħixuha maħna persona, maħna rawhom ħafna drabi ċelebrati. L-ewwel darba fl-istorja
għall-inqas dawn l-aħħar snin li l-ċelebrazzjoni aħna mhux ħankunu parti minn din il-proċessjoni fiżikament, ejjew nidħlu spiritwalment u ejjew nħallu s-sinjali tal-liturġija ilaqqawna mal-profondità. Ejjew nħallu l-profondità tagħna tikber anke qiegħed waħdek fit-talb u fis-smigħ tal-kelma. Biex bekk din il-proċessjoni li rid Ġesu, din mixja warajh li ddaħħalna fil-ġimgħa mqazza ma tkunx proċessjoni ta' parsi, jew folklor, jew tradizzjoni tal-passat. Imma jew aħna wkoll nagħmlu din l-għażla li l-mulej Ġesu idaħħalna fi profondità iktar fina nfusna biex aħna nkunu mhux biss f'Ġerusalemm tal-art imma kif jgħid l-Apokalissi anka l-liturġija tagħna issir il-profezija tal-Ġerusalemm tas-sema.